Fit-Teatru Orpheum fil-Gżira għaddejjin l-aħħar tħejjiet biex bil-miżuri ta' prekawzjoni kollha meħtieġa il-ġimgħa ssir il-Laqgħa Ġenerali Annwali tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. Laqgħa li kellha ssir fl-ewwel xhur tas-sena imma li ġiet posposta minħabba l-imxija tal-COVID-19. Il-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Georvin Bugeja spjegalna x'hemm fuq l-aġenda għal din il-laqgħa. Hemm preparata mozzjoni politika li għall-ewwel darba wara ammont ta' snin il-Forum Żgħażagħ Laburisti fil-Laqgħa Ġenerali tiegħu se jressaq mozzjoni għal diskussjoni politika kemm fil-laqgħa ta' Għada iżda wkoll matul il-ġimgħat li ġejjin. Il-Prim Ministru Mexxej Laburista Robert Abela se jwassal ukoll il-messaġġ tiegħu għall-ħabta tas-6:30 ta' filgħaxija. Dan huwa mument eċitanti għalina bħala fergħa għaliex hija l-ewwel okkażjoni, ovvjament minħabba l-pandemija tal-COVID-19 li kellha tiġi posposta din il-laqgħa u qed inħarsu bil-quddiem għal messaġġ li se jinkoraġġixxi lill-Prim Ministru lil din il-fergħa biex ovvjament jagħti direzzjoni ta' fejn għandna mmorru. Kull min jattendi huwa mitlub jilbes maskra.